Eżis Awċejn u Maltin, il-Miliet it-Tajjeb. Il-festa li qegħdin infakru f'dawn il-ġranet tfakkarna fit-twelid ta' Ġesu minn Marija u Giuseppi, familja sempliċi bħal kull familja oħra. U tfakkarna li f'kull familja bħal fil-familja ta' Nażaret, f'kull familja hemm preżenti Alla, f'kull familja. Bħalhom il-familji tagħna jgħaddu minn diffikultajiet. Irrid niftakar f'dawk l-arajjes illi jkollhom diffikultajiet ta' relazzjoni, kif kellhom Marija u Giuseppi qabel iż-żwieġ tagħhom, meta Marija tqalet bil-qawwa tal-Ispiritu Santu min jaf kemm diffikultà bejna u Giuseppi biex jiftehmu fuq dak li ġara. Bħal Marija u Giuseppi anki l-arajjes u l-miżżewġin tagħna isibu diffikultà biex ikollhom saqaf fuq rashom, biex ikollhom dar fuq rashom li tkun tagħhom. Għal ħafna snin l-arajjes tagħna u l-miżżewġin tagħna idumu jħallsu djun bħal Marija u Giuseppi ifittxu post fejn jistgħu jistkennu huma u jkennu lill-ulied li Alla jibatilhom. Bħal Elisabetta u Zakkarija ġrajja li nisimgħu f'dawn il-ġranet tal-miliet, ħafna koppji jsibuha bitqila u jikkumbattu biex ikollhom il-wild, biex ikollhom tifla tarbija li tant jixtiequ. Bħal Marija u Giuseppi, ħafna mill-arajjes tagħna, ħafna mill-familji tagħna ikollhom ukoll diffikultà kultant mal-awtoritajiet ċivili, daqqa minħabba xogħol, oħra minħabba ħlas ta' taxxa, oħra minħabba problemi u diffikultajiet oħra. Anki Marija u Giuseppi kellhom jimxu biċċa triq twila mhux ħażin biex jirreġistraw lilhom infushom fiċ-ċensiment. Bħal Marija u Giuseppi anki l-familji tagħna ikollhom id-diffikultajiet b'mod speċjali fit-trobbija tat-tfal. Kif nisimgħu f'dawn il-ġranet, Marija u Giuseppi jitilfu lil Ġesu. Ġesu jintilef fit-tempju adolescenti. Kemm diffikultajiet fil-familji marbuta mar-relazzjoni tal-ġenituri mal-adolescenti. X'ifisser dan kollu? Ifisser li bħalma Alla kien preżenti fil-koppja ta' Marija u Giuseppi permezz tal-preżenza f'saħħitha qawwija ta' Ġesu, hekk ukoll Alla jista' jkun preżenti fil-koppji, arajjes, familji, fil-familji kollha tagħna. M'hemmx familja illi m'hemmx fiha post illi Alla jista' jidħol fih. L-unika ħaġa li aħna mitlubejn nagħmlu hi li niftħulu l-bieb. Kull familja, kull wieħed u kull waħda minnha f'dan iż-żmien mod speċjali nistednejn biex niftħu l-bieb lil Alla ħalli jidħol u kif bil-preżenza tiegħu ta' il-paċi, ta' il-ferħ lil Marija u Giuseppi, hekk ukoll bil-preżenza tiegħu permezz tal-Ewkaristija, permezz ta' smigħ tal-kelma t'Alla, permezz tal-karità li nagħmlu ma' minnu fil-bżonn, bil-preżenza tiegħu jidħol fil-familja tagħna, isib postu fil-familja tagħna biex jagħtina l-għena tiegħu. Il-Miliet it-Tajjeb.